mhux biss gvern li kaxkar saqaħ, imissa anke l-Ministru responsabbli għall-akkomodazzjoni soċjali qiegħed jaħrab mid-domandi ta' Net News. Fl-elezzjoni tal-2022 il-Ministru Rodrigo Gálvez kien wieħed li se jkun hemm aktar postijiet allokati mill-lista ta' stennija. Iżda s-sena u 3 xhur wara fil-lista ta' stennija għad hemm madwar 1500 familja li għadhom qegħdin jistennew saqaf diċenti fuq rashom. Buħut minnhom saħansitra ddaħlu f'kuntratt mal-Gvern qabel elezzjoni tas-sena li għaddiet u għadhom sal-lum il-ġurnata jistennew li jingħataw post. Net News kellu diversi domandi preparati għall-Ministru Gálvez iżda l-Ministru għażel li jaħrab u ma jweġibx. M'hemmx time frame ġifieri meta dawn ħajjingħataw. Dawk li firmaw il-kuntratt qabel. Dawk li jiġu firmat il-kuntratt qabel, dawk li tkun qegħdin jingħataw l-appartament li jkun allokat għalihom, inkluż bħal dan ta' hekk. Jiġifieri hemm xi binjiet oħrajn li għaddejjin ix-xogħlijiet qed inżommuhom informati bix-xogħlijiet li ħajkunu qed isiru fil-binja tagħhom. Fil-waqt li Gálvez għamel prietka fuq kemm il-gvern ta' Robert Tabela u gvern li wieħed wettqu wera biċ-ċar li kien skomdu meta sab il-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon ma wiċċu u minflok infex f'attakk partiġjan. Meta kien mistoqsi dwar il-proġett tal-housing fl-Imsida li jista' jlu jkaxkar għal snin twal hekk kif inbeda fl-2020 u skont il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali kellu jitlesta fis-sena 2021 bin-nies kellhom jidħlu jgħixu fl-appartamenti sal-aħħar tas-sena 2022. Sal-lum diversi sezzjonijiet tal-proġett għadhom mimlija trab u fi stadju bikri ta' kostruzzjoni. Bil-Ministru spiċċa jwaħħal fil-baħar. Proġett tal-Imsida. Meta se jkun abitabbli, Ministru? Diġà weġibtek. Le, il-proġett tal-Imsida, meta se jkun abitabbli, għax dak għandu ġebilu saqaf. Tal-Imsida hemmhekk qed nitkellmu fuq proġett li jiswa miljuni kbar. Kien hemm problemi kif taf inti l-Imsida hija mal-baħar. Aħna ċertament wassalnieh dak il-proġett qed iwasslu. Issa din naħsbu għal parti l-oħra tal-Imsida. Kontent li qabel sa tmiem tal-2022 jitlu n-nies fih. Serraħ rasek dak li m'għamilx gvern nazzjonalista tnawlu aħna. Gálvez kien qiegħed iwieġeb waqt l-inawgurazzjoni ta' 18 il-unit tal-housing f'Ħalkirkop biex issa xorta għatemmijiet li baqgħu bil-weda li jingħataw post tal-gvern u li għadhom sal-lum jistennew.